I enter to worship you only. I enter to honor. I am. Lord, I worship you. I worship you. Lord, I worship you. I worship you, for your name is holy, holy, Lord. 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 Let the weight of your glory cover us. Let the life of your river flow.
Let the truth of your kingdom reign on us. Let the weight of your glory, let the weight of your glory fall. Let the weight of your glory fall. ارزق ليك مولاي بتدلدين القلب من الجديد. الجراتسيا قاعدة تفوق من جفيك جسوم. جين انطبعت مولاي للنقص لنسيب فلامي يتحسر منه فيه بالقوة تنهبتك زمني قريب زمني قريب عنقني رساني ليك هنكون دايم هداك بالطعمة فيك جيت عمري بالطعمة فيك ينول الفوق هلاك نولا واتنين فلمكين فلسبرت وانتو بالقوة تنهبتك زمني قريب مولاي زمني قريب عنقني بمحاك رساني إليك هنكون دايم هداك بالطعمة فيك جينا أعون مولاي بالطعمة فيك ينور الفوق حلاك نورا وتنين فلمكين فلسبرت وانتو يه بالقوة تنهبتك نورا وتنين فلمكين فلسبرت وانتو يه بالقوة تنهبتك. Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispiritu Santu. Amen. Il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu li mħabba ta' Alla u l-għaqda fl-Ispiritu Santu tkun magħkom il-koll. U tbiddel qudiemhom u ħwejġu saru bojot bħassirġ. Ejjew nitolbu lil Mulej biex dalgħodu nagħmlu l-esperjenza tad-dixxiepli li tant għandna bżonna. Tant għandna bżonn nitelgħu fuq il-muntanja biex inħarsu lejn id-deżert tal-ħajja tagħna mhux iktar bl-għajnejn tagħna imma bl-għajnejn ta' Ġesu. Biex nitħejjew tajjeb ħalli niċċelebraw kif jixraq din l-Ewkaristija ejjew narfu n-nuqqasijiet tagħna u nitolbu lil Mulej ikollu ħnina minnha. Nistqar l-Alla li jista' kollox u lilkom ħuti li jiena dnibt ħafna bil-ħsieb, bil-kliem bil-emib, billi ħallejt mirijieti, ħtija tiegħi,
l-ikbar ħtija tiegħi. Għalhekk nitlob lil imqadsa Marija dejjem Verġni, lill-anġli, lill-qaddisin kollha u lilkom ħuti biex titolbu għalija lil mulej Alla tagħna. Iħenna lina Alla li jista' kollox, jaħfrilna dnubitna u jwassalna għal ħajja ta' dejjem. Nofru din l-Ewkaristija għal ruħ Nazzarenu Ħili u Ġorġett Portelli. Nitolbu. O Alla, intridna nisimgħu lill-ibnek il-għażiż. Itmana bl-ikel tal-kelma tiegħek u għamel li nsaffu l-għajnejn ta' ruħna ħalli nitennew bid-dera tal-glorja tiegħek. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li hu Alla u miegħek jgħix u jsaltan flimkien mal-Ispirtu Santu għal dejjem ta' dejjem. Amen. Qari mill-ktieb tal-Ġenesi. F'dak iż-żmien Alla rrid iġarrab lil Abram u qallu: Abram, u hu wieġeb: hawn jien, u qallu: aqbad lil ibnek il-waħdini li inti tħobb lil Iżak u mur lill-art ta' Morija u hemm offrih b'sagrifiċċju tal-ħruq fuq waħda mill-għoljiet li jinse ngħidlek. U waslu fil-post li kien semmilu Alla. U Abram mettidu u qabad is-sikkina biex joqtol lill-ibnu. U sejjaħlu l-anġlu tal-mulej mismewwiet u qallu: Abram, Abram, u dan wieġbu: hawn jien, u qallu: la tmiċċidek fuq iż-żagħżugħ u tagħmillu ebda ħsara, għax issa naf li inti tibża minn Alla u ma ċaħħadnix minn ibnek il-waħdini. U Abram rafa' għajnejh, ta' ħarsa madwaru u ra muntun warajh maqbut minn qrunu fil-frijaj. U Abram mar u qabad il-muntun u offrih b'sagrifiċċju tal-ħruq minflok ibnu. U għat-tieni darba l-anġlu tal-mulej sejjaħ lill-Abram mismewwiet u qallu: naħleb fuq ruħi, oraklu tal-mulej, la darba inti għamilt ħaġa bħal din u ma ċaħħadnix minn ibnek il-waħdini, jien imbirkek żgur u inkattarlek sewwa lil nislek bħal kwiekeb tas-sema u bħal ramel f'xatt il-baħar u nislek għad jired bwieb l-edewwa tiegħu u jitbirku b'nislek il-ġnus kollha tal-art tal-li smajt minn kelmti. Il-kelma tal-mulej. Ir-rodda ħajr lill-Alla. Jien nimxi quddiem il-mulej fart il-ħajjin. Jien nimxi quddiem il-mulej fart il-ħajjin. Bqajt nemmen imqarmet għedt, jien imdejjaq ħafna, għażiża f'għajnejn il-mulej hi l-mewt tal-ħbieb tiegħu. Jien nimxi quddiem il-mulej fart il-ħajjin. Iva mulej, jien għaddej tiegħek bin il-qaddejja tiegħek, int ħallejt lill-irbid tiegħi, lilek noffri sagrifiċċju ta' rat il-ħajr u isem il-mulej insejjaħ. Jien nimxi quddiem il-mulej fart il-ħajjin. Intemm lill-mulej il-wedid tiegħi quddiem il-poplu tiegħu kollu fil-btieħi ta' dar il-mulej ġo nofsok Ġerusalem. Jien nimxi quddiem il-mulej fart il-ħajjin. Qari mill-Littra ta' San Paolo Apostlu lir-Rumani. Ħuti, jekk Alla magħna, min jista' jkun kontra tagħna? U li lanqas li l-Ibnu stess ma ħafera, imma taħ għalina l-koll. Kif ma jagħtinix ukoll kollox miegħu? Min se jakkuża l-magħżulin ta' Alla? Alla stess u dak li jġustifikahom. Min se jikkundannahom? Kristu Ġesu li miet, jew aħjar li qam mill-imwiet, jinsab fuq il-lemin tal-Alla. U li jidħol għalina. Il-kelma tal-mulej. Ir-rodda ħajr lill-Alla, jogħġobkom inqumu bil-wieqfa. Gloria ut fil lilek Christu. Gloria ut fil lilek Christu.
minn ġo sħaba kollha daw l-instama leħen il-mulej jgħid dan u ibni l-Aziz li fih sibt l-għaxqa tiegħi isimgħu lilu. Gloria ut filii Christi. Gloria ut filii Christi. Il-mulej ma'kom qari mill-Evanġelju skont San Mark. F'dak iż-żmien Ġesu ħamiegħu lil Pietru u lil Ġakbu u lil Ġwanni. Tellaħħom weħidhom fuq muntanja għolja u tbiddel qudiemhom. Il-bisu sar abjad u jammex bdija tal-għaġeb. Ebda ħassiel fid-dinja ma jista' jġib il-ħwejjeġ bojot daqshekk. U derilhom Elija ma' Mosè jitkellmu ma' Ġesu. Qabad Pietru qal lil Ġesu: Mallem, kemm hu sew li aħna hawn. Ħantellgħu 3 tinet, waħda għalik, waħda għal Mosè u waħda għal Elija. Dan qalu għax ma kienx jaf x'jaqbad jgħid bil-biża' kbir li waqa' fuqhom. Imbagħad ġiet sħaba u għattithom. U minn ġo sħaba nstema' leħen jgħid dan hu ibni l-Ażiż isimgħu lilu. Minnu fih taw ħarsa madwarhom u maraw li l-ħadd iżjed magħhom ħlief lil Ġesu waħdu. Huma neżlin minn fuq il-muntanja tawhom ordni biex ma jitkellmu ma' ħadd fuq li kienu raw qabel ma bin il-bniedem ikun qam mill-imwiet. Huma żammew kollox moħħbi. Issa bdew jistaqsu lil xulxin x'kien ifisser tqum mill-imwiet. Il-kelma tal-mulej. Wieħed awtur Franċiż ta' fama internazzjonali, Emmanuel Mounier, għex fis-seklu l-ieħor. Kellu tifla u meta kienet żgħira din it-tifla mardet bil-meningite u spiċċat totalment diżabbli. Jiddeskrivuha biċċa laħam fuq sodda. Isimgħu kif Manuel Mounier jiddeskrivi din il-ġrajja bejn wieħed u ieħor. Imbagħad min irid jaqra jew jara ifittex ittra fuq it-tbatija. Hekk jismu l-ktieb. Illi kiteb Manuel Mounier fuq din it-tifla tiegħu. Ġiet iżżurna xi ħaġa kbira. Anzi, ġie jżurna xi ħadd kbir. It-tifla li għandi qudiemi nistħajjilha Ġesu Ewkaristija, biċċa ħobs bla saħħa. Is-sodda ta' binti nistħajjilha l-artal illi fuqu kull jum, kull ħin jikkonsma inejn bil-mod il-ġisem ta' dik li nħobb. Din id-disgrazzja għalija, għal Marti, għal familja tagħna hija grazzja. Għax laqqietna mal-misteru. Fimna illi fil-ħajja ma nistgħux nifhmu kollox. Fimna illi lilien min nifs, lilien mis-saħħa, lilien mill-apparenza hemm ħafna iżjed li ma nafux x'inhu. Kemm huma sbieħ u kemm huma qawwija il-kelmiet mhux ta' xi ħadd barrani, mhux ta' xi ħadd li qiegħed il-bogħod, imma ta' missier li jħobb
b'imħabba tal-ġen lil bintu. Missier intelligenti, missier għaqli. Meta tiġrilna xi ħaġa fil-ħajja, imutilna xi ħadd, niskopru li għandna marda, tinqala diffikultà. Aħna nistgħu neħduha b'diversi modi. Fil-bidu żgur kull wieħed u kull waħda minna l-ewwel reazzjoni hija ta' negazzjoni, ta' denial, ma rridix naċċetta, ma rridx dak li jiġrili. Imma mbagħad inti tista' tagħżel meta titbiegħed ftit minna s-sitwazzjoni, tista' tagħżel b'moħħok, bir-rida tiegħek, bil-persuna tiegħek kif se toħodha dik is-sitwazzjoni. U tista' toħodha b'diversi modi. Tista' tibqa' mwaħħal man-nuqqas ta' aċċettazzjoni, ma rridix li ġara hekk. U verament tibqa' mwaħħal għax ma titħarrikx, għax jekk ġara u inti għadek moħħok qabel ma ġara dak li ġara, allura mwaħħal. Ma tistax tagħmel pass il quddiem. Imma tista' bil-mod il-mod tibda tagħti spjegazzjoni. Jekk imutlek xi ħadd, tista' tgħid isma' din il-persuna issa m'għadix tbagħti. U taċċetta b'din il-ġustifikazzjoni, b'din ir-raġuni. Tista' tgħid isma' din il-persuna issa marret inġabret mar-raġel tagħha jew mal-mara tagħha. Tista' tgħid isma' din il-persuna għaddiet minn din il-ħajja u daħlet fil-ħajja ta' veru, fil-ħajja ta' dejjem. Tista' tgħid din il-persuna issa daħlet f'dak li hu l-iskop lejn aħħari, l-ideal aħħari li għalih mixi kull bniedem u qiegħda f'lena maquda ma' Alla. Ara kemm livelli ta' raġunamenti aħna nistgħu nħadmu biex nispjegaw, niddeskrivu dak li jiġrilna. Għalfejn qiegħed ngħidu dan? Għax Ġesu li jitla fuq il-muntanja illum jagħtina l-ogħla l-aħjar l-isbaħ spjegazzjoni ta' dak li jiġri lilna fil-ħajja tagħna ta' kuljum fid-deżert. Din hija trasfigurazzjoni. Emanuel Munier jara lil Ġesu Ewkaristija f'bintu bla saħħa. Xi trasfigurazzjoni. X'metamorfosi, x'bidla. Bidla li mhux biss hija apparenti għax qiegħed jara lil Ġesu f'bintu, imma bidla li ssir reali għax il-mod ta' kif iħossu hu, kif tħossa l-mara tiegħu, kif tħossa l-familja tiegħu huwa totalment differenti minn dak il-bniedem jew dik il-bniedma li ma taċċettax jew li tirribella għal dak li jinqala. Ġesu jitla fuq il-għolja, jitla fuq il-muntanja. 6 ijiem wara jgħidilna l-Vanġelu. X'kien ġara 6 ijiem qabel? Għalfejn propju l-Vanġelu jibda 6 ijiem wara. 6 ijiem qabel kien ġara li Ġesu wkoll bħal Munier tkellem dwar id-tbatija tiegħu. 6 ijiem qabel Ġesu lid-dixxipli tiegħu kien staqsihom in-nies min jgħidu li jien. U intom min tgħidu li jien? U jaqbes Pietru jgħidu inti l-Messija. Inti l-maħtur ta' Alla. U Ġesu jfaħru lil Pietru, imma dritt wara meta nduna li d-dixxipli bdew jarfuh bil-mod il-mod, għalilhom min tassew kien l-identità vera tiegħu. Jien ġejt fid-dinja biex niġi moti f'idejn l-edewwa. Se jsawtuni, se mbagħti u se mmut. Biex imbagħad inqum mill-imwiet. Pietru jibda jlumu jgħidilna l-Vanġelu kapitlu 8. Jibda jlumu u jgħidu ma jkun qatt li dan jgħaddi minn għalik. Ma jridiex id-tbatija Pietru. Ma jaċċettax id-tbatija Pietru. Jibqa' fid-denial Pietru, jinnega
jinnega li jitbatija tagħmel parti mill-ħajja mill-esperjenza umana. U Ġesu x'jagħmel, x'jgħidu lil Pietru? Dbiet minn qudiemi, mur warajja, toqgħodx qudiemi, Satana, xitan. Ġesu jgħidlu xitan, ara kemm qawwija, għax inti raġuna ta' bniedem li jint. Ix-xitan li jwebbilli lilek jwebbillek frasek li jitbatija hija t-tmien. Li d-diffikultajiet, il-problemi li ngħaddu minnhom huma d-diżastru tal-ħajja. Itlaq minn qudiemi xitan. U allura Ġesu jaħodhom fuq il-muntanja 6 ijiem wara biex jgħidilhom illi l-kurċifiss li Ġesu imsallab huwa Ġesu trasfigurat, huwa Ġesu mimli dawl, huwa Ġesu li jagħti tifsira, spjegazzjoni, idawwal għalhekk mimli dawl, għalhekk libsa bajda, idawwal l-esperjenzi kollha tad-deżert, l-esperjenzi ta' kull wieħed u kull waħda minna, it-tbatija li ngħaddu minna illum. Ġesu itellagħhom fuq il-muntanja biex jurihom lid-dixxiepli li l-muntanja tat-Tabor hija n-naħa l-oħra tal-muntanja taż-Żebbuġ. Hija n-naħa l-oħra tal-muntanja tal-Kalvarju. Ħafna drabi aħna naraw biss faċċata, naħa waħda. Ġesu qiegħed jgħinna, qiegħed jipprova jistedinna biex nitelgħu miegħu fuq il-muntanja ħalli naraw ukoll in-naħa l-oħra. Ħalli naraw il-glorja tal-imħabba, naraw il-glorja, il-wiċċ mimli glorja tiegħu propju fil-mument qiebes, fil-mument ħadbatija tal-ħajja tagħna. Itellagħhom weħidhom fuq il-muntanja. U min italla fuq il-muntanja? Italla fuq il-muntanja l-iktar 3 dixxiepli diffiċli. Ma ninsewx li lil Pietru, lil Xmon, isejjaħlu Pietru għax kellu rasu jibsa. Isejjaħlu ġebla għax kellu rasu jibsa. Mhux lakemm tfehmu bħali bħalek. Mhux lakemm tfehmna li tbatija mhux biss dik li nħossu, mhux biss dik li nerqu fija meta nkunu fil-mument ta' dlam, imma hi xi ħaġa oħra. Kif ġralu Abraham fl-ewwel qari tal-lowm. Alla jikmandah, jordna li joqtol lill-ibnu, però jinduna Abraham illi kellu bżonn jiddeċidi f'qalbu li joqtol lill-ibnu. Kellu bżonn jiddeċidi f'qalbu li jitbiet minn ibnu, li jħalli lill-ibnu jmur, għax tant kien ikkapparrah, tant kien għamlu tiegħu dan l-iben, tant kien ippossedih illi ma kienx taħċans lanqas illi jsib mara u jiżżewwiġha. Fil-fatt kif jinżel minn fuq il-muntanja, Iżak wara dan is-sakrifiċċju, Iżak isib lil Rebekka, Iżak jiżżewweġ. Aħna naraw sam neħirna. Aħna kieku rridu l-affarijiet kif jidrilna aħna. Però s-supervja tagħna ma tħalliniex nagħmlu l-mistoqsijiet li jagħmel Munier. Ma jħalliniex, is-supervja tagħna ma tħalliniex nistaqsu ngħidu imma li lien minn dan kollu, li lien minn l-apparenza, li lien mis-saħħa, li lien minn raġuni ta' moħħi, hemm xi ħaġa oħra li ma nafx x'inhi, hemm xi ħaġa kbira, hemm misteru kbir. Ġiet iżżurni xi ħaġa kbira, anzi, ġie jżurni xi ħadd kbir. U allura id-dixxiepli jagħmlu din l-esperjenza, jitbiddel qudiemhom Ġesu. Il-biesu jsir abjad jgħidilna l-Vanġelu. Bdija li tagħmmex, ma ninsewx li Alla l-ewwel li joħloq huwa d-dawl għaliex. Għax jekk joħloq kollox u m'hemmx id-dawl, qisu ma ħalaq xejn. Hekk jew le. Immaġinaw kieku hawn kollox imma m'hawnx dawl fid-dlam, m'għandna xejn. M'għandna xejn. U d-dawl x'jagħmel? Jagħti kulur differenti, toma differenti, tifsira differenti. Raġuni differenti għal kull ma jeżisti. Id-dawl. Id-dawl. Immaġinaw kieku aħna qegħdin maqfulin fid-dlam. Hawnhekk, insiru teddida għal xulxejn. Is-siġġiet isiru tfixkejl flok post li jista' jgħinek li toqgħod fuqu. Id-dawl. U Ġesu bid-dawl tiegħu
irid jagħti spjegazzjoni dawwal lill-esperjenzi kollha kemm huma tal-ħajja tagħna. Dak li għaddej minnu int bħalissa, iwa bħalissa, tgħidx imma dejn Ġesu m'għandux tifsira għalija. Le, għejxinej l-esperjenza. Ġesu għandu dawl fuq il-ġrajja tiegħek. U x'jiġri? Jidrulhom Mosè u Elija. Għaliex jidrulhom Mosè u Elija? Għax Mosè u Elija kienu l-allima. Mosè il-liġi, Elija il-profeta. Mosè ir-regola, Elija l-ispontanjetà, l-ispirtu, l-emozzjonijiet. U Ġesu fin-nofs. Bħalli kieku il-Vanġelu jrid jgħidilna it-tifsira vera tal-ħajja jagħtilna bis-su. Id-dawl qiegħed għandu. Fil-fatt ftit wara minn ġo sħaba jinstema' l-leħen li jgħid isimgħu lilu, dan hu ibni l-Ażiż. Dan hu ibni l-Maħtur, isimgħu lilu. Dan hu meta il-missier isejjaħ lil Ġesu ibnu, mhux tant ibnu biss għax iġġenerah, imma ibnu għaliex għax huwa l-wiċċ tal-missier. Ma ninsewx li fil-mentalità orjentali, mentalità ludija, l-iben ikun tassew iben mhux biss għax huwa l-iben il-wild bioloġiku tal-missier, imma jkun iben meta jixbaħ lill-missieru f'kollox. U għalhekk il-missier minn ġo sħaba jgħid dan hu ibni l-Ażiż, lilu tridu tisimgħu, mhux lil Mosè, mhux lil Elija. U isħaba, dik isħaba li kienet issegwi lill-poplu ludi fl-Eġittu biex ħarġitu mill-Eġittu fid-deżert, id-deżert kollu triq kollha sal-Art Imwieda, il-preżenza ta' Alla jiġifieri fuq il-poplu, dik is-sħaba li kienet ħarsu. Issa dik is-sħaba hija Ġesu. Huwa Ġesu Alla mal-poplu, huwa Ġesu Alla magħna, huwa Ġesu Alla li ħarisna, li jieħu ħsiebna. U allura hemm bżonn li aħna wkoll nitelgħu xi ftit fuq il-muntanja bħalma jagħmlu Pietru, Ġakbu u Ġwanni. Dawn it-tlieta min-nies bħalek. Wieħed rasu jibsa, l-oħrajn spontanji, żbukkati, tant li Ġesu jgħidilhom u li tirrat, isejħilhom Boanerges, bħalna, xejn iktar minna, xejn inqas minna. Għandna bżonn nitelgħu fuq il-muntanja matul dan ir-randan. Xi ġifieri titla' fuq il-muntanja? Tażel li tagħmel ħejn titkellem ma' Ġesu. Tażel li tagħmel ħejn tisma' lil Ġesu għax inkella tibqa' tisma' biss il-ħsejjes ta' moħħok. Tibqa' tisma' biss il-ħsejjes tal-ġirien tiegħek jew tal-qraba tiegħek li jimmiskinuk xi ġralek, ara x'disgrazzja nqaletlek, ara xi problema għandna u nibqgħu sejrejn fil-monotonija ta' dijalogi li ma jwasslu mkien. Waqt li Ġesu jerfana l-fuq. Filosfu, ma nafx jekk smajtu bih Bertrand Russell, dan il-filosfu li kien ateu, ma kienx jemmen. Imma kien jitkellem mill-livelli tar-raġunament. Aħna bħala bnedmin għandna l-kapaċità illi nirraġunaw mhux biss fuq livell wieħed, imma fuq diversi livelli. Ir-raġunament tiegħi fejn hu, x'se niekol u fejn se norqod semmek biss huwa raġunament fqejr. Ir-raġunament tiegħi fejn hu, kif se jarawni l-oħrajn biss, kif se nkun inserit fis-soċjetà biss huwa raġunament fqejr, jgħidilna Bertrand Russell. Irridu nitgħu wisq iktar il fuq għax aħna maħluqin verament nies b'moħħ u b'qalb li kapaċi jitgħu il fuq. U l-Vanġelu tal-lum qiegħed jgħidilna isma' ma tistgħux titgħu il fuq iktar. Din hija l-ogħla l-quċċata meta int titla' ma' Ġesu, meta int tibda tħares lejn il-ħajja tiegħek, lejn l-esperjenzi li jiġrulek bl-għajnejn tiegħu. Kif se nagħmel? Ibda isma' l-Ġesu. Ma tixerx switch. Bil-mod. Tittisimgħu, tħallih ikellmek, titkellem miegħu. Tagħmilha miegħu. Dak il-mument ta' fuq il-muntanja ta' Pietru, Ġakbu u Ġwanni mhux wieħed.
U dik ix-xewqa ta' Pietru ejja nagħmlu 3 tinet, waħda lik, waħda l-Mose, waħda l-Elija. Hija dak il-mument meta jint ħares lejn l-esperjenza tiegħek bid-dawl tal-fidi u qed tilkemm sew kieku nemmen li missieri li miet qiegħed verament igawdi lil Alla. Il-kemm sew li kieku nemmen li dik il-ġrajja li ġratli, il-kemm sew. Imma kważi kważi aħna kultant inkunu rridu nagħmlu ħsara lil nfusna. Ma nissapportux taħt it-tinda, ma nissapportux fuq il-muntanja. Għax il-ħajja mod ieħor, le l-ħajja mhix mod ieħor. Il-ħajja mhix mod ieħor. Jew nitolbu lil Mulej f'din l-Ewkaristija biex jagħtina verament il-livelli għolja ta' raġunament ta' Bertrand Russell, biex jagħtina il-kapaċità li kellu Munier, Emmanuel Munier, dan il-filosofu Franċiż li ħares lejn bintu dajfa u jara jaqra fiha l-Ewkaristija. Kemm sabiħ għandu din littra fuq it-tbatija. Jekk ikolkom iċ-ċans taqrawha, issibuha fuq l-internet. Verament sabiħa. Jgħidilna xi nidħol id-dar u nħares lejn binti fuq is-sodda inħoss li dħalt fil-Knisja u ltqajt ma' Ġesu sagramentat. Kemm huma qawwijin dawn il-versi, kemm jgħalmuna, kemm jagħmlulna il-ħajja inqas ikkomplikata. Il-Mulej jagħtina l-grazzja li nħalluh itellana miegħu fuq il-muntanja. Jiena nemmen falla wieħed il-missier li jista' kollox li ħalaq is-sema u l-ard, dak kollu li jidher u dak li ma jidhirx. Mulej wieħed Ġesu Kristu, Iben waħdini tal-Alla, imnissem il-missier qabel kull żmien, Alla minn Alla, dawl minn dawl, Alla veru minn Alla veru, imnissem mhux magħmul. natura waħda mal-missier u bih sar kollox. Niżel mis-smawiet għalina l-bnedmin u għall-fidwa tagħna. U ħalġisem bis-seħħa tal-Ispirtu Santu minn Marja Verġni u sar bniedem. Salbu ħalina, bata Ponzu Pilatu mietu tifnuh. Fit-tielet jum għamil li mwiet skont il-kodba mqazza u tela s-sema u qiegħed fuq il-lemin tal-missier. Għandu jerġa' jiġi bil-glorja biex jagħmel ħaq mill-ħajjin u mill-mejtin. U s-saltna tiegħu ma jkollix tmiem. U fl-Ispirtu Santu Mulej li għati l-ħajja. Li ġej mill-missier u mill-liben. Li hu meqjum u mweġġaħ flimkien mal-missier u mal-liben. U li tkellem fhom il-profeti. U fi Knisja waħda qaddisa Kattolika Apostolika, istqarma mudija waħda għal maħfra tat-tubib, istenna l-qawma mill-imwiet u l-ħajja ta' żmien li ġej. Amen. Nitolbu llum l-għajnuna tal-missier tagħna biex qalbna qawwija nimxu triq li minna qiegħed isejħilna ħalli miegħu imbagħad naslu għall-glorja tal-qawmien. Għamel Mulej li l-poplu tiegħek jara fis-sejħa tiegħu, jafda fil-qawwa tiegħek u b'qalbu qawwija jimxi triq li jint ħejjejtlu. Isma'na nitolbuk, Mulej. Tħallix it-toqol tal-ħajja tad-dinja, jaqtalna qalbna, inti ssejħilna biex nimxu warajk mit-triq tas-salib biex naslu għall-glorja. Isma'na nitolbuk, Mulej. Uru wiċċek lil qaddejja tiegħek Nazzarenu Ħili u Ġorġett Portelli, lil mejtin ħutna li tul ħajjithom fuq l-art għexu bit-tama tad-dera tiegħek. Isma'na nitolbuk, Mulej. Wittaqna bil-grazzja tiegħek biex meta nħossu ruħna għajjenejn imtaqlejn bid-batijiet u l-problemi tal-ħajja ma naqtowx qalbna imma kollna ħirqana inħalluk it-tellana miegħek fuq il-muntanja biex naraw dak li jiġrilna bl-għajnejn tiegħek. Isma'na nitolbuk, Mulej. Atina l-fidi li kellu Abraham missierna biex bħalu nwixbu bil-ħeġġa għas-sejħat li inti tagħmlilna anki meta titlob minna ħwejja ċibsa. Isma'na nitolbuk, Mulej. Fiskiet nitolbu lil Mulej il-bżonnijiet u x-xewqat tagħna. Mulej Alla li tista' kollox, ara minn kemm tiġrib ninsabu mdawrejn u xi tfixkej li nsibu biex nimxu warajk kull fejn tmur int. Qawwilna qalbna tul il-mixi tagħna f'din id-dinja biex ma ninfixlux u wassalna s-seb bla tmiem inti li tgħix fis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Paradis
għaddis o spirtu tamħabba wis għaddis mulej wis għaddis il-ġnus il-ħolqin dak kollu li ħlat jinġibet lejk jadurak wis għaddis mexxijin fejn tamarent urin it-triq biex nasal ħdejk għaddis għaddis mulej għandi Jitolbu ħuti biex is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun joġob l-Alla l-Missier li jista' kollox. Għal-mulej minn idejk is-sakrifiċċju għat-tifħir il-glorja ta' ismu għal-ħtiġijiet tagħna u tal-Knisja mqazza kollha tiegħu. Il-vittma li sejrin nofrulek mulej, tnaddafna minn ħtijietna u tqaddisna fir-ruħ u l-ġisem biex niċċelebraw kif jixraq il-misteru tal-għid bi Kristu sidna. Amen. Il-mulej magħkom. Miegħek ukoll. Nerfgħu qlubna l-fuq Nerfewhom lejn il-mulej. li żuħar lill-mulej Alla tagħna. Hekk sewwa u xieraq. Sewwa u xieraq tas-sew mulej missier qaddis Alla ta' dejjem li tista' kollox. Tajjeb u taġita għalina li dejjem u kull imkien inroddulek ħajr bi Kristu sidna. U ħabbar il-mewt tiegħu lid-dixxiepli u fuq l-olja mqazza u rihom is-sebħ tiegħu biex kulħadd jaraf li l-glorja tal-qawmina l-ħajja tinkiseb permezz ta' tbatija kif xedu wkoll il-liġi u l-profeti. Għalhekk flimkien mal-qawwiet tas-sema qatt ma nieqfu nfaħruk fuq l-art u bla jeda intennu lil-kobor tiegħek. Qaddis, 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 mulej Alla tal-eżerċiti, is-smewiet u l-art mimlija bil-glorja tiegħek. Osanna fil-għoli tas-smewiet, imbirek minn ġej f'isem il-mulej, osanna fil-għoli tas-smewiet. Qaddis tas-sew int mulej, inti lajn ta' kull qdusija. Qaddis għalhekk nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina l-ġisem u d-dem ta' Sidna Ġesu Kristu li meta kien sejjenata biex minn rajħi bati ħajl ħobs ratti l-ħajr qasam tal-id-dixxipli tiegħu u qal ħudu u kulu il-koll minn dan għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Kol wara l-ikla ħal-kalċi, reġarat il-ħajr tal-dixxipli tiegħu u qal ħudu u jxorbu minnu l-koll għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' dejjem. Id-dem li jxxerret għalikom u għall-bnedmin kollha għall-maħfra tad-dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Danu il-misteru tal-fidi. Kull darba li niklu dal-ħobs
u nixorbu dal-kalċi inħabru l-mewt tiegħek mulej sa ma tiġi. Għalhekk aħna nagħmlu dan b'tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Sidna Ġesu Kristu, nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni u nroddulek ħajra xogħġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk. U miċ-ċokontana nitolbu li l-Ispirtu Santu jaqadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu sehem il-ġisem u d-demm ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerta mad-dinja kollha u ittaqa' fl-imħabba flimkien mal-Papa Franġisku. Miegħi għaddej tiegħek mingħajr ma jistħoqli ma' l-Isqof Charles, l-Isqof Joe, l-isqfijiet u l-ministri tiegħek kollha. Ftakar fil-qaddejja tiegħek Nazzarenu Ħili u Ġorġett Portelli illi joxbok issejħilhom għal għandek minn din id-dinja. Għamel li kif huma bil-magħmudija mietu f'ibnek u bħal ibnek, hekk ukoll f'ibnek u bħal ibnek jirxu xtaw għal ħajja. Ftakar ukoll fħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien. Ftakar fil-mejtin kollha. Daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Ħenna lina l-koll nitolbuk, għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem, flimkien mal-Verġni Mqazza Omm Alla Marija, ir-raġel tagħha San Ġusepp, l-Apostli, il-Qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaħruk u insebħuk b'Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu fi Kristu, jingħata lilek Alla missier li tista' kollox, flimkien mal-Ispirtu Santu kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Amen. Normalment meta nkunu fi żmien ta' kriżi li jiġrilna jkun illi mmorru ħafna l-essenzjal, anzi xi drabi anke l-essenzjal nibdew inħossu ħżejjed, la tibqa' tiekol, la tibqa' torqod. Hekk forsi bħalissa wkoll għaddejjin minn żmien ta' kriżi, però qisu u x'hekk it-tendenza li nippruvaw naqbżuha din il-kriżi, nerġgħu mmorru kif konna qabel. U ma nħallux li din il-kriżi tgħallimna, ma nħallux li l-Alla jkellemna permezz ta' dak li għaddejjin minnu. Jew nitolbuh lil mulej biex itellana fuq it-tabor miegħu ħalli nkunu kapaċi naqraw minn fuq dak li għaddejjin minnu bħalissa. Jew niftakru wkoll f'dawk kollha li huma morda f'dan mument, nitolbu għalihom, tolbu għal dawk kollha li għaddejjin forsi minn nuqqas ta' saħħa, mill-biża', mid-diffikultà, mis-solitudni. Nitolbu flimkien din it-talba li għallimna il-mulej tagħna bħuna l-kbir Ġesu. Inkantaw flimkien. Missirna li inti fis-smawiet jitqaddes l-isem tiegħek, jitqaddes l-isem tiegħek, tiġi saltnatek, ikun dak li trid inti, ikun dak li trid inti, s-sema ek dak fl-ard. Ħobsna ta' kuljum, għatina l-lum, aħfrilna id-nubit tana, aħfrilna id-nubit tana, palma aħna l-kol nafu. Daħħalniex fl-ebda tiġri, iżda ħlisna minn kull deni, missirna. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni, għatina fit-tieba u l-ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħilsa dejjem mid-dnub u imħarsa minn kull inkwiet. Aħna u nistennew u nittamaw lejna u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Tiegħek hija s-salt għall-qawwa u l-glorja għal dejjem. Mulej Ġesu Kristu li qed lill-apostli tiegħek inħallilkom isliem nagħtikom isliem tiegħi. La tħarix lejn dnubitna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija sliem u l-għaqda li jien trid fija
inti tgħix fis-Saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Mijak ukoll. Għatu l-paċi lil xulxin. Il-paċi magħkom. Ejjew ngħidu flimkien u bil-qalb. Ħaruf Talla li tneħħi n-nubijiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf Talla li tneħħi n-nubijiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf Talla li tneħħi n-nubijiet tad-dinja għatina l-paċi. Dan hu l-ħaruf Talla, dan hu Ġesu trasfigurat. Dan hu Ġesu li jinsab fil-batut, fil-marit. U li jinsab fik ukoll meta tgħinu. Dan hu Ġesu li jinbidel f'kull wieħed u f'kull waħda minna. Mo speċjali meta nkunu l-aħħar, meta nkunu għaddejjin mill-liebes, mid-batija tal-ħajja. Ħenjin aħna li aħna mistiedna għal din l-ikla tal-ħaruf. Mulej ma jistħoqlix li tidħol taħt is-saf tiegħi. Istejt kelma waħda u ruħi tkun infejha. Waqt raqda kelli ħolma u f'dil ħolma hemm kontent bil-ħarsa tiegħek fuqi l-ebda kelma ma nissint dik il-ħarsa daħlet f'qalbi isa xabla b'żewġ tixfar f'daqqa waħda ifqajt nibki bħat-tfal żgħar. Bqajt noħlom l-istess ħolma u hemmhekk kont għadek int u bħarsti maxqa fuqek l-ebda kelma ma lissint dik il-ħarsa kollha mħabba biżżejjed biex ġibditni lejk ma xtaqt xejn iżjed li fli nibqa' dejjem ħdejk Mister Qaddisen Mister Qaddisen tas-sewwent Mister b'qalb kbira Mister li jħobbok int kif int Mister li jibqal dejjem jistennik sakemm intlejh id-dur għaliex miġnun bl-imħabba għalik waqt raqda kelli ħolma u f'dil ħolma hemm kontent u bħarstek maxqa fuqi l-ebda kelma ma lissint dik il-ħarsa daħlet f'qalbi isa xabla b'żewġ tixfar f'daqqa waħda infqajt nibki bħat-tfal żgħar. Bqajt noħlom l-istess ħolma u hemmhekk kont għadek int u bħarsti maxqa fuqek l-ebda kelma ma lissint dik il-ħarsa kollha mħabba biżżejjed biex ġibditni lejk ma xtaqt xejn iżjed li fli nibqa' għal dejjem ħdejk Mister Qaddisen Mister Qaddisen tas-sewwent Mister b'qalb kbira Mister li jħobbok int kif int
مصير لي يبقى الدايم يستنيك صبيش نلاقي الدور عليش مجنون بالمحب عليك مصير قديس مصير قديس انت سويت مصير بقلب كبيرة مصير لي حبك انت كفيت مصير لي يبقى دايم يستنيك صبيش نلاقي الدور عليش مجنون بالمحب عليك مصير قديس انت مصير قديس انت سويت مصير بقلب كبيرة مصير لي حبك انت كفيت مصير لي يبقى الدايم يستنيك صبيش نلاقي الدور عليش مجنون المحب عليك مصير قديس مصير قديس انت سويت مصير بقلب كبيرة مصير لي حبك انت كفيت مصير لي يبقى الدايم يستنيك صبيش نلاقي الدور عليش مجنون بالمحب عليك مصير قديس انت سويت مولاي مصير بقلب كبيرة مصير لي حبك انت كيف انت مصير لي يبقى دايم مستنيك سكب لايه الدور عليش مجنون بالمحب عليك مصير قديس جي زورنا شهد كبير نطالبه بالحرارة كلها نردوا لك خير مولاي għal din it-qarbina li għamilna li bija sa minn din id-dinja stess tatina sem il-ħwejjex tas-sema bi Kristu Sidna. Fakrukom li l-lejla fis-seba għal dawk li jixtiequ jkun hawn il-lezzjo divina fuq il-Vanġelu li smajna dalodu nidħlu ftit iktar fil-fond ser jagħmilha Monsiur Lawrenċi Berras. Ukoll nhar il-ġimgħa taħbat l-ewwel ġimgħa tax-xahar. Wara l-qudiesa ikollna via sagra immeditata. Il-mulej magħkom, jiberikkom, iħariskom, Alla li jista' kollox il-Missier, l-Iben u l-Ispiritu Santu morru u għejxu fil-paċi ta' Kristu. Il-ġurnata tajba.
Slim aliko verġni mqazza, int li dert li l-bennardina, ġewwa l-grotta minn tal-urt, biex imħabtek intulina. Ave, ave, ave Maria. Ave, ave, ave Maria. Lila dert min taċ il-darba, bħala xemx tiddi bid-dija, b'libsa bajda faxxa kaħla, kollok ħlewa u sbuħija. Ave, ave